il-ħaddiema tal-Stainless Steel Lex ħaddiema ġew jiġbru l-affarijiet personali tagħhom mill-premises tal-kumpanija nfetħu apposta. L-weġġa lil ħaddiema u anke weġġa ftit lili li hawnhekk ġejna bil-pulizija qassam għall-gate u pulizija ieħor fuq in-naħa ta' ġewwa qishom daw in-nies kriminali meta mhumiex u din hija xi ħaġa li weġġet lil ħaddiema. Xi ħaġa oħra hija li għalkemm illum daw il-ħaddiema ġew jiġbru l-affarijiet tagħhom ma jfissirx li dan huwa l-final ta' din l-istorja, ta' din is-saga tal-Stainless Steel Products. Daw il-ħaddiema huma intitolati għal flus ta' notice, għal gratuities u dak kollu li hemm miftemin fil-ftehim kollettiv u għal dan il-union se tibqa' tiġġieled sal-aħħar sakemm neħduhom daw l-affarijiet. Nfakkar li dana qabad u l-owner tal-kumpanija kull ma qalilna laqqas kellu d-diċenza li daw il-ħaddiema jtihom in-notice ġast fżalilna li minn għada ġifieri dan mhux se jkollu x'jaqsam minn għada. Mis 17 ta' Jannar ma kien se jkollu iktar x'jaqsam magħhom il-bqija daw affarijiet li mhumiex aċċettati u l-union se tiġġieled sal-inqas 1 cent għal daw il-ħaddiema.